Meta ħaġa tkun wisq fil-għoli jinżar wisq u ma nilħaqix. Meta ħaġa hi fil-baxx ħafna nara kif u ma nirfisix. Nara kif u ma nirfisix. Fil-baxx, fil-għoli. Meta tidħol minn ġob bwiesa ħares sew biex ma titfixkilx. Iżda jekk il-bib huwa dejjaq dula ġemba biex ma teħilx. Dula ġemba biex ma teħilx. Wiesa dejjaq. Meta nara l-għasafar fis-sema jidhru żgħar għax huma mill-bogħod. Iżda kif dawn joqorbu lejja jibdew jikbru bil-mod il-mod. Jibdew jikbru bil-mod il-mod. Fil-qrib, fil-bogħod.